L-odwa tajba lil kulħadd. Nixtieq nagħtikom merħba f'isem il-Kummissjoni Ambjent u Nature Trust Malta. Dalgħodu din il-quddiesa l-Patrijiet Franġiskani ġentilment aċċettaw li nagħmlu din iċ-ċerimonja hawnhekk. Aħna qegħdin nagħmlu din iċ-ċelebrazzjoni biex nagħlqu ix-xahar tal-ħolqien, the season of creation. Matul dan ix-xahar li beda fl-ewwel ta' Settembru, aħna ġejna mistiedna biex nirriflettu iktar dwar is-sem tagħna biex nieħdu ħsieb il-ħolqien li Alla fil-provvidenza tiegħu għamel. Għandna responsabiltajiet il-kol kemm aħna minn aħna u x'inhu t-twemmin tagħna, aħniex faqdiet ambjentali jew le, kulħadd għandu responsabilità. U naħseb li huwa importanti li din ir-responsabilità mhux biss naħdmu biex nerfawha imma anke nitolbu l-għajnuna tagħha biex ikun jista' jgħinna fiha. Fix-xogħol tagħna tajjeb illi f'din ir-responsabilità nrawmu anke lit-tfal. Għalhekk wara l-funzjoni li ħanamlu dalgħodu sa jitqasmu xi rigali lit-tfal. Dawn ir-rigali sa jkunu bħala għotja tax-xogħol tagħhom li jagħmlu matul is-sajf fi skola sajf f'kompetizzjoni dwar San Franġisk li aħna ħeġġiġnihom jagħmlu bl-għajnuna ta' Patri Dionisio Mintoff li hu membru tal-Kummissjoni u jieħu ħsieb imexxi din l-attività. Nixtieq biex nagħlaq nirringrazzja lill patrijiet kif ġaet li aċċettawna lill-isfijiet tagħna illi kemm fil-bidu kellna magħna lill-Arċisqof Charles Scicluna illi f'quddiesa ġewwa San Ġwan fetaħ ix-xahar tal-ħolqien u issa dalgħodu għandna pjaċir ikollna magħna lill-Isqof Tgħawdex Monsignor Mario Grech illi aċċettaw it-tnejn li huma bil-qalb kollha li jipparteċipaw magħna f'dan ix-xahar tal-ħolqien. Ma nistax ma nfakkarkomx f'seminar li se jkollna nhar l-Erbgħa fl-4:30 ta' wara nofsinhar ġewwa l-Millennium Chapel. Is-seminar sa jkun seminar interreliġjuż fejn sa neżaminaw ftit il-perspettiva mir-reliġjonijiet differenti tal-kura tal-ħolqien, imma anke l-perspettiva sekulari. Jiġifieri x'aħna nagħmlu lkoll kif għadt l-ewwel biex nemmnu x'nemmnu, nagħmlu x'nagħmlu fil-ħajja nagħtu każ tal-ħolqien. Mela nfakkarkom nhar l-Erbgħa fil-Millennium Chapel fl-4:30 ta' wara nofsinhar. Issa nqumu bil-wieqfa, nkantaw l-innu ta' dħul, ma ninsewx jekk jogħġobkom nitfgħu l-mobiles, ħalli flimkien nibdew din iċ-ċelebrazzjoni.
Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Bibtijaj iltqajna biex niċċelebraw din l-Ewkaristija mhux biss għax illum huwa jum il-mulej u hekk jixraq illi niċċelebrawh madwar il-kelma, madwar l-Ewkaristija bħala komunità, imma illum ukoll qegħdin nikkonkludu dak illi il-Papa qalilna biex niċċelebraw, jiġifieri ix-xahar tal-ħolqien, xahar illi matulu ippruvajna napprezzaw iktar u fl-istess ħin nagħmlu eżami ta' kuxjenza dwar ir-relazzjoni tagħna mal-ħolqien. U x'hemm misbaħ milli niġu f'dan is-santwarju Franġiskan biex nagħmlu din it-talba. Meta Franġisku, missierna Franġisku, kien tant janni lill-ħolqien għaliex jara fih għanja li tagħti glorja lill-Alla u lill-bniedem. Ejjew flimkien nagħtu bidu għal din l-Ewkaristija billi narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lill-Alla. Iċ-ċirkustanza ta' dolodu tistedinna biex lill-mulej nitolbu jaħfrilna ta' kemm il-darba ma rafniex nilqgħu dan id-don il-ħolqien. U forsi wkoll inqasna milli nirrispettawh. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-smawiet, paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qattal b'tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemejn tal-Missier, ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla nitolbu. U Alla, inti tatina l-aqwa xieda tas-sejħa tiegħek bla tarf billi taħfrilna u tħen għalina. Xerred dejjem fuqna il-grazzja tiegħek biex inħaffu fit-triq tal-wediet tiegħek u tatina sem mill-ġejt tas-sema. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid il-mulej, intom tgħidu mhijiex sewwa l-imġiba tal-mulej, issa jisimgħu dar Iżrael. Forsi l-imġiba tiegħi mhijiex sewwa? Mhux l-imġiba tagħkom li mhijiex sewwa? Jekk wieħed ġust jitbiegħed mill-ġustizzja tiegħu u jagħmel il-ħażen u jmut minħabba dan, minħabba ħżunitu jkun miet. Imma jekk il-midneb jerġa' lura midnub li jkun għamel u jagħmel il-ħaqq u l-ġustizzja u jsalva ruħu. Għax ikun intebaħ u reġa' lura mid-dnubiet kollha li jkun għamel u jibqa' ħaj u ma jmutx. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ftakar fil-ħniena u t-tiba tiegħek mulej. Tilqatek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni. Mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi għalik nixxenna il-jum kollu. Ftakar fil-ħniena u t-tiba tiegħek mulej.
Ftakar fi ħniena u fit-tiba tiegħek għax huma minn dejjem mulej. Tiftakarx fi ħtijieti u fid-dnubijiet ta' Żożiti. Inti tajjeb mulej. Ftakar fija skont it-tiba tiegħek. Ftakar fil-ħniena u t-tiba tiegħek mulej. Tajjeb u sewwa l-mulej. Għalhekk juri triqtu lil-ħatja. Imexxi l-imsejkna fis-sewwa. Jgħallem lill-fqajrin fit-triq tiegħu. Ftakar fil-ħniena u t-tiba tiegħek mulej. It-tieni qari. Il-qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostolu lill-Filippin. Ħuti. Jekk hemm fikom xi faraġ fi Kristu, jekk hemm xi kelma ta' ħlewwa fl-imħabba, jekk hemm xi xirka fl-ispirtu, jekk hemm xi ħniena u modrija, kunu fema waħda u mlewni bil-ferħ. Ħajkolkom l-istess imħabba u ruħ waħda u ħsieb wieħed. Tagħmlu xejn pika ta' partit, anqas għal ftaħir fieraħ, imma kunu umli u kull wieħed minnkom iqis lill-ieħor aħjar minnu. Ħadd minnkom m'għandu jfittex li jaqbillu, imma li jaqbel lil ħadd ieħor. Aħsbu bħalma kien jaħseb Kristu Ġesu. U li għad li kellu n-natura ta' Alla ma qadx ifittex tiegħu li hu daqs Alla. Iżda xejjen lil nifsu, lilu nnifsu billi ħa n-natura tal-sir. Sar jiġbaħ lill-bniedem u der minn barra bħala bniedem. ċekken lilu nnifsu billi jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk għallollih għas-sasmewit u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem biex fl-isem ta' Ġesu fis-sema, fl-art u f'qiegħ l-art il-ħlejjaq kollha jinżlu għall-kub tihom u kull il-sien jistqar Ġesu Kristu u l-mulej għall-glorja tal-Alla l-Missier. Il-kelma tal-mulej. Nqumu bil-wifqa għall-Evanġelju. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-qassisin il-kbar u lix-xjugħ tal-poplu: Intom x'jidrilkom? Kien hemm raġel li kellu żewġ ulied. Resaq fuq il-kbir u qallu: Ibni, illum hu raħdem il-għalqa tad-dwieli u dak qallu ma rridx. Iżda mbagħad biddel il-fema tiegħu u mar. Resaq fuq l-ieħor u qallu l-istess: Ara nisejjer Sidi. Qallu dan u ma mar xejn. Min minnhom it-tnejn għamel kif rid il-missier? L-ewwel wieħed weġbuh u qalilhom Ġesu: Tassew ngħidilkom li l-pubblikani u n-nisa tat-triq deħlin qabilkom fis-saltna ta' Alla. Għaliex Ġwanni ġie għandkom miexi fit-triq tal-ġustizzja u intom ma jemmintuhx, iżda l-pubblikani u n-nisa tat-triq emnuh. U għalkemm intom rajtu dan kollu, bqajtu sal-aħħar u ma biddiltux il-fema tagħkom u ma emmintuhx. Kelma tal-mulej. Tifħi lilek, Kristu.
huwa minnu li l-qawl jgħid li id-drawwa li titrawwan fina il-kefen biss ineħħija. Imma fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jirrakkuntalna storja ħalli jikkonvinċina nibdlu din il-fema. Ġesu jirrakkuntalna parabola biex jurina li il-bniedem kapaċi jinbidel. Il-bniedem kapaċi jibiddel il-ħsieb, il-fehmiet tiegħu. Il-bniedem kapaċi jibdel l-atteġġamenti tiegħu. Anke jekk ikun ilu żmien twil fihom tant li l-qarn ikun dar. Għandna l-eżempju tal-Liben il-Kbir, għandna l-eżempju tal-Pubblikani u tan-nisa tat-triq. Dawn kellhom il-fema tagħhom, l-istil tal-ħajja tagħhom. Imma bidlu femietum. Anke jekk kellhom x'jitilfu meta bidlu l-fema tagħhom. Minkejja li kellhom interessi vestiti, waslu biex jagħmlu U-turn fil-ħsieb u l-istil ta' ħajjithom. Il-fatt li l-missier tal-parabola jibgħat li żewġ toliedu jaħdmu l-għalqa tad-dwieli, dan qiegħed quddiem għajnejja ir-rapport li hemm bejn il-bniedem u l-art. Il-bniedem u n-natura. L-għalqa tad-dwieli tippreżentalna l-ekosistema komplessa fejn hemm involuti hemm l-art, il-pjanti, id-dwieli, l-ilma, is-saħħa, il-pestiċidi pereżempju, il-kummerċ għax mid-dwieli jagħmlu l-inbit, id-drittijiet tal-ħaddiema li jipproduċu, id-drittijiet tal-konsumatur. Dan kollha narhom preżenti fl-istorja tal-għalqa tad-dwieli. Biex ikun hemm ekwilibrju u jiġi mħares l-ambjent sħiħ integrali. Inħoss li qabel xejn huwa importanti ħafna li l-bniedem intu jien nirrevedu lilna nfusna u ma nkomplux inqisu lilna nfusna bħala dawk li naħkmu l-art. Insib interessanti osservazzjoni li jagħmel it-teologu Jürgen Moltmann meta jikteb illi nikkwota: jekk naqraw bil-lenti ekoloġika l-istorja tal-ħolqien li jirrakkonta il-Ġenesi, insibu li l-bniedem huwa l-aħħar fost il-ħlejjaq li ħalaq Alla. U għalhekk huwa l-aktar ħlejqa ħajja dipendenti. Biex ikun jista' jgħix bil-fors jeħtieġlu li jkunu jeżistu il-ħlejjaq l-oħra kollha. L-art, is-sema, id-dawl, il-pjanti, l-annimali. Mingħajrhom il-bniedem intu jien ma nistgħux ngħixu. Il-bniedem huwa biss membru fil-komunità tal-ħlejjaq li hawn fid-dinja. U għalhekk skont l-ewwel rakkont tal-ħolqien fil-Ġenesi, l-art mhix sudditu
tal-bniedem imma ħlejqa kbira u unika li toħloq u tagħti il-ħajja. Tagħti il-ħxejjex, is-siġar, l-annimali ta' kull għamla. Għalhekk meta aħna l-bnedmejn narfu u naċċettaw din il-verità, ma nistgħux ma nbidlux il-mod kif aħna inħarsu, nittrattaw, nirrelataw mal-ambjent ta' madwarna. Ma nibqewx niddominaw, m'għandna l-ebda dritt naħqru l-ambjent. Is-soċjetà inħoss li għandha bżonn ukoll tagħti tifsira ġdida tal-progress. Nistgħu nitkellmu minn progress veru meta dan iġib quddiem b'mod integrali il-kwalitajiet tal-ħajja tal-individwi u tal-komunitajiet. U fl-istess waqt jassigura li aħna ngħaddu lil ġenerazzjonijiet futuri ambjent aħjar. Dan ma jfissirx li m'għandux ikun hemm ebda żvilupp jew progress. Imma neħtieġu persuni kreattivi u responsabbli. F'kull livell, fis-settur pubbliku u fis-settur privat. Persuni li kapaċi jiftħulna toroq ġodda biex jista' jkun hemm żvilupp ekwu u sostenibbli. Biex ikun hemm din is-sostentabilità, hemm bżonn li jkun hemm u nirreferi għall-enċiklika tal-Papa Franġisku Laudato Si, hemm bżonn li jkun hemm komplementarjetà bejn il-kapital naturali u l-kapital artifiċjali. Hemm bżonn li ma jkunx hemm riċetti uniformi, imma kull proposta tikkonsidra il-problemi u l-opportunità jew l-opportunitajiet ta' kull post. Hemm bżonn li l-għażliet soċjo-ambjentali isiru fid-dialogu u dialogu trasparenti b'tisħib effettiv taċ-ċittadini u tal-komunitajiet lokali. Il-progress veru irid jagħti widen kemm għall-karba tal-art kif ukoll għall-karba tal-foqra. U nagħti ftit eżempji prattiċi. Pajjiżna huwa ġawra. Pajjiżna mhux għawdex biss djamant, pajjiżna djamant. Imma il-ġmiel faċli jittappan jekk ma nkunux aktar kuxjenzjużi u nħarsu l-indafa pubblika. Forsi il-kmandament ħobb lil-għajrek bħalek innifsek għalina jista' jkun miftiem iktar jekk nibdluh ħobb id-dar komuni tagħna bħal darek. Dak li aħna nikkonsmaw u narmu, dik hija deċiżjoni tiegħek tagħna. Kemm bħala individwi, familji u komunitajiet. Il-matab jew il-qortejn fix-xara ma jimtlewx mix-xejn. L-intrapriżi wkoll għandhom responsabilità kbira li jarfu jużaw mezzi u proċessi li jħarsu l-ambjent.
Il-corporate social responsibility li jħadnu ħafna intrapriżi m'għandix tkun biss mezz ta' pubbliċità għall-intrapriżi tagħhom, imma sforz ġenwin li jħares l-interess tal-komunità fejn l-intrapriża topera tas-soċjetà u tan-nazzjon. Imma barra mill-ġar u d-depositi tat-terrapien tal-iskart tal-industrija hemm ukoll il-ħmieġ, ir-refuse tagħna ċ-ċittadini. Li xi drabi aħna naslu biex narmu fit-toroq. Tgħaddi minn ċertu toroq u tara gżowz. Dak huwa den ta' xi ħadd. Jew tkun għaddej u nara min għaddej bil-karozza u jarmi mit-tieq. Minix ngħid affarijiet kbar. L-indafa pubblika. Imbagħad hemm it-tinġejs tal-ħsejjes. Hawn nies li ma jistgħux jorqodu bil-lejl minħabba id-damdejn minn stabilimenti tad-divertiment. It-tħaddejn tad-dritt għal gwadan ekonomiku ma jistax isir superjuri għad-dritt li għandu ċ-ċittadin għal mistrieħ, speċjalment f'daru stess. Iskiet ukoll huwa riżorsa ambjentali għax fih il-bniedem isejb lilu nnifsu. It-tibdejl fil-klima b'kawża tal-aġejr tal-bniedem qiegħed jgħedded il-ġejt komuni. U x-xjenzjati ibassru li minħabba dan it-tibdejl klimatiku komunitajiet sħaħ f'pajjiżi differenti inkluż fil-Mediterran ser ikunu milquta ħażin jekk ma tittieħedx azzjoni millum. Jekk dan ma jsirx, it-tibdejl fil-klima ser jikkomplika ruħu. U ser jikkomplika ukoll il-movimenti ta' popli li jippruvaw ifittxu ambjent li jagħmel ġustizzja lid-dinjità tal-bniedem. Id-gawdija tal-oqsma miftuħa għall-familja, speċjalment dawk bit-tfal żgħar, huwa dritt illi m'għandux ikun imċaħħad minn min huwa b'saħħtu iż-żejjed. Il-liġijiet tas-suq barra li huma għodda li jassiguraw li jkun hemm il-qlieħ, f'ċerti każi saru madmad għaż-żgħir u għall-fqir. Nistaqsi, huwa aċċettabbli li sejt ta' proprjetà jirdoppja b'tedida ta' tkeċċija il-kirja f'temp ta' xahar minn 350 euro għal 700 euro mingħajr ma joqgħod iqis li min għandu l-kera huwa mara li trabbi tfal żgħar weħida jew koppja li għadha qed tipprova tieqa fuq saqajja. Irrid inwassal il-vuċi tal-familji għawċejn li għandhom uliedhom jistudjaw fl-Università ta' pajjiżna u qed ikollhom iġorru madmad finanzjarju u psikoloġiku mhux ħafif. Jew għax ma jsibux jikkrulhom post diċenti peress li l-liġi tas-suq qed toffri lis-sidien għażliet aktar profumati
jew addirittura għax jintalbu prezzijiet li inniżlulhom id-dafar. U ndikom eżempju, prezz bi student jikri kamra shared ma' ħadd ieħor huwa bejn wieħed u ieħor 150 euro, 200 euro fix-xahar. Quddiem din il-qagħda ma rridux inkunu minn dawk li jtennu li l-affarijiet ma jinbidlux. Kif qedtilkom fil-bidu, il-bniedem huwa suġġett li jevolvi. Il-ħajja hija mixja il-quddiem, anke jekk passejt xkejknejn. Kif jgħid il-Papa Franġisku, għandna bżonn ta' ħarsa differenti, ta' ħsieb, politika, programm edukattiv, stil ta' ħajja u spiritwalità. Nemmen li fostna hawn rieda ċivika u politika biex inkomplu, insaqqu l-umanizmu ekoloġiku li bis-saħħa ta' ħafna inżera u qed jikber f'pajjiżna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Flimkien nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh, fit-tielet jum qam minn bil-wiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandi jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjejn u l-mejtejn. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. L-mejjun weġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben. U li tkellem fom il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar mamdija waħda għal maħfra ta' dnubiet. Nistenna l-qawma mill-wied, il-ħajja ta' żmien li ġej. Miġburin hawn biex nagħtuk ġieħ u naqsmu mill-providenza kbira tiegħek, nitolbuk mulej tisma' t-talbiet li sejrejn nagħmlulek għal ġejt tagħna u tal-ħolqien kollu. Aħna li aħna maqudejn familja waħda bimħabtek. Missier ta' erf u għaqal, int tibgħat l-ispirtu tiegħek fuq kulħadd. Dawwal bid-dawl tal-ispirtu tiegħek lill-mexxejja tal-Knisja biex bil-ħeġġa meħtieġa jmexxuna lejn imħabba ġenwina lejn dak kollu li tipprovdilna. Nitolbu. Smana tolbuk mulej. Għallimna nħarsu drittijiet tal-ħlejjaq kollha, kemm ta' issa kif ukoll tal-ġejjieni. U ma nkunux aħna li bid-deċiżjonijiet bl-għażliet jew bl-emil tagħna nagħmluhom xi forma ta' ħsara. Nitolbu. Smana tolbuk mulej. Birek il-ħidma ta' kull min jaħdem fil-qasam ambjentali, speċjalment dawk li b'ħidmietom
jgħinuna napprezzaw iżjed il-ħtieġa li ngħixu stil ta' ħajja aktar sostenibbli. Nitolbu. Smana ntolbuk mulej. Żomm idejk fuqna mulej, ħalli ma nonqsu qatt mid-dmir tagħna li nkunu għassiesa tajba tal-ħolqien. Sabiex kollox jibqa' kif ħlaqtu int, riflessjoni tal-kobor u l-imħabba tiegħek. Nitolbu. Smana ntolbuk mulej. Iqaf maħutna li jisfaw vittmi ta' diżastri ambjentali u lilna għajna nkunu dejjem ġenerużi lesti li nofru jdejna lil dawk li nħtieġu l-għajnuna. Nitolbu. Waqt li nitolbuk tisma' dan it-talb tagħna mulej, irroddulek ħajr tal-li inti taf minn qabel x'inhu dak li neħtieġu u tipprovdilna dejjem għal ġid tagħna lilna li fik ngħixu u aħna. Bi Kristu Sidna. Kif qegħdin taraw il-Knisja Armata għall-Festa ta' San Franġisk, għalhekk illum il-ġabri li se nagħmlu se tmur bris għalli nippruvaw nikopru l-ispejjeż tal-festa. Nirringrazzjawkom il-qudiem għall-ġenerożità tagħkom. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Fit-tjubitek tajtna il-ħobs li din nofrulek frott tal-artu xulli l-bniedem li bnisir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla li. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu li fit-tjubitek tajtna l-imbejt li din nofrulek frott tad-dilja u xulli l-bniedem li bnisir għalina x-xorb tal-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem l-għana mulej l-ulid qudiemek u għal n-sakrifiċċju kun joġbu.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla, il-Missier li jista' kollox. U Alla ħanejn għamel li din l-offerta tagħna tkun toġbok biex bis-saħħa tagħha tinfetħilna l-għajn ta' kull barka bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier għaddej salla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għaliex int fil-ħniena tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna lil ibnek il-waħdieni biex jifdina. Ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra d-dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-obbedjenza tiegħu kisbilna mill-ġdejt id-duni li konna tlifna bid-diżobbedjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli mal-qaddisejn tiegħek infaħruk u bil-ferħ intennulek. Għaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull quddusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ħibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċej tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Charles, l-isqof tagħna Marju, l-isfijiet tad-dinja kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, l-arus tagħha San Ġusepp, missierna Sa Franġisk, l-Apostli, il-qaddisin kollha li jgħixu fi ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, qabel li magħhom nfaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-mulej Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatik, ikull tritient fis-sema u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna, bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalnieh fit-tiġrejb, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatore tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħarix lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin.
danu l-ħaruf tal-lam, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħenjien dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ejt kelma waħda u ruħi tkun fiha. Poġġijhom hemm issa nagħmluhom wara.
issa sa ngħidu t-talba li aħna adattajna mill-kantiku ta' San Franġisk. Qassamnilkom Santa u tistgħu issegwu u tajdu magħna minn fuq dik is-Santa. Bulej, il-kobor tiegħek u bla tarf u jixraqlek kull tifħir mill-ħlejjaq. Tifħir jisħoqlok minna l-bnedmin tal-li saħibtna miegħek fit-tiġdid tal-ħolqien. Tkun infaħħar mulej foħtna x-xemx u ħuna r-rieħ. Ejjum bla tmim ta' enerġija lesti biex jaqduna bla mistrieħ. Tkun infaħħar mulej foħtna l-arja preżenti madwarna bla tider li meta safja mit-tinġis u tħaħen tatina s-saħħa u żomna ħajjin. Tkun infaħħar mulej fħuna l-ilma li jtaffilaċ u jtina l-ħajja. Ħiemet jistennina taħt l-art, jistenna li nirżaħ b'mod għaqli, onest u ġust. Tkun infaħħar mulej fħuna l-baħar, kbir u mimli ħajja, li minkejja li saħtu d-bezzana, il-ġit li offrinna jixed il-providenza tiegħek. Tkun infaħħar mulej foħtna l-art, ġeneruża, troddinna li kien faqtu, u ġor fuq dara fejn amru, tfakkarna li hemm ġit li ma jinxtarax bil-flus. Tkun infaħħar mulej flat kbir ta' ħutna l-ħxejjex u l-annimali li jistednuna nejxu magħhom fl-armonija li rid inti sa mill-bidu ta' żminijiet. Tkun infaħħar mulej f'ħutna l-bnedmin kollha, il-koll differenti bħal fjuri f'bukkett, sinjal tal-modi diversi kif turi imħabtek magħna. Tkun infaħħar mulej sittana, bl-umiltà nixteħtru f'riġlejk nadurawk, għax għalkemm mhux dejjem napprezzawh, inċorta tibqa' tixħed fuqna dan il-ġid kollu. Nitolbu. Nitolbu mulej li dan il-misteru tas-sema iġeddidna fir-ruħ u l-ġisem biex kif nissieħbu ma' ibnek fid-dbatijietu aħna nxandru il-mewt tiegħu hekk ukoll niksbu fil-glorja il-wirt miegħu u li jgħix wissaltan għal dejjem ta' dejjem. Issa nsejħu il-dawk it-tfal li għandhom xi premju fil-kompetizzjoni ta' San Franġisk biex nagħtuhom il-premijiet. Monsinjur Isqof ħajat il-premijiet il-dawk it-tfal li għandhom premju fil-kompetizzjoni ta' San Franġisk. Jitilgħu hawnhekk, please. Tariq Abdellaz mill-Iskola Sajf tal-Ħamrun. Kemm sparawlu? Tariq Abdellaz. Prost. Francesco Samut.
mill-iskola ta' ħattart. Francesco Zammut. Mill-iskola ta' ħattart. Juliana Stefanova, mill-iskola ta' Sammat, Għawdex. Dal-waqt isir il-ħina li kelle, il-mulej ma'kum. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu morru fil-paċi ta' Kristu.